Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum il-Knisja qed tiċċelebra l-festa tal-Arkanġel imqazza Mikel, Gabriel u Raffael. Il-liturġija tal-lum turina x'jagħmlu l-anġli. Fis-salm nitolbu quddiem l-anġli infaħru l-mulej. U dan huwa r-rowl tal-anġli l-missjoni li jenuna infaħru l-mulej għax huma fil-ġenna u fl-art ifaħru biss lill-Alla. U anki aħna bħala insara ħajjitna trid tkun ta' tifħir u glorja lill-Alla. Imma aħna dgħajfin u għalhekk nitolbu maħfra taħtijietna biex niċċelebraw kif jixraq din il-liturġija mqazza. Mulej int il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu int il-ħobż tal-ħajja, Kristu ħnina. Mulej int li mħabba u l-maħfra tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Flimkien nfaħru l-mulej, glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art il-bedmin tal-idata. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, nadbuġġek. Irrodurek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Alla ħolina. Ħajr mulej Alla ħaruf talla bejn il-Missier. Int li tnaħħi d-nubiet tad-dinja ħennalina. Int li tnaħħi d-nubiet tad-dinja il-qed tal-tana. Int li jetfu l-lemin tal-Missier ħennalina. Għalex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fi glorja tal-Missier Alla. Amen. Il-udisa din nofruha għal Branka Kusek nitolbu. U Alla, int qassam bordni tal-aġeb il-ħidmet tal-anġli u tal-bnedmin. Fil-ħina tiegħek għatina li ħajjitna f'din l-art tkun imħarsa mill-anġli u fis-sema dejjem quddiemek jaqduk b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Jien, Daniel, kont għadni qiegħed inħares meta tqiedu xi tronijiet u wieħed ċieħ fl-omor għad bil-qiegħda. Il-biesu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Il-sna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara ta' nar kienet għaddejja, ħirġa minn quddiemu. Eluf ta' eluf kienu jaqduh. U 10,000 ta' għaxriet ta' eluf wieqfa quddiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u l-kodba nfetħu. U bil-lejl delli qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej mis-sħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fl-omor u resquh quddiemu. U taħu ħakma, ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u l-sien. Ħakmitu ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u saltnatu li ma tinqeritx. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Qudiem l-anġli niżżik ħajr mulej. Qudiem l-anġli niżżik ħajr mulej.
Irrodlok ħajr mulej qalbi kollha għax int smajt klim fommi qudiem l-Allat irrid nannilek b'wiċċi fl-art ninxtieq quddiem is-santwarju tiegħek quddiem l-anġli niżdik ħajr mulej. Irrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kemtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni kattarli il-qawwa f'ruħi quddiem l-anġli niżdik ħajr mulej. Irroddulek ħajr mulej is-slaten kollha tal-art għaliex semgħu il-kliem ta' fommok u jgħannu l-imġiba tal-mulej għax kbir u sebħ il-mulej. Quddiem l-anġli niżdik ħajr mulej. Inhumu għall-Evanġelju. Alleluja, Alleluja. Birku l-mulej eżerċti tiegħu kollha għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rieda tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu meta ra lil Natanael risaq lejh qal għalih: ara dan tassew wieħed minn Iżrael li jixraqlu dal-isem u m'hemm ebda għerq fih. Natanael staqseh: kif sir tafni? U Ġesu wieġbu: rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma sejjaħlek Filippu. U Rabbi għallu Natanael: int li ben ta' Alla, int is-Sultan ta' Iżrael. Ġesu wieġbu: qed temmen għax qedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin? Qatt tara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu: tassew ngħidilkom, qatt taraw is-sema miftuħ u l-anġli talla tilejn u niżlin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Fuq l-anġli hemm ħafna x'ngħidu u xi kultant ma nistgħux nifhmu min huma u fejn huma. Imma skont l-Iskrittura, allura tradizzjoni tal-Antik Testament kif rajna l-ewwel qari u anke fil-Vanġelu, biex nifhmu min huma l-Arkanġeli u l-Anġli, rridu naraw kif il-Knisja tarafhom u tarafhom b'dak il-missjoni jew ir-rol tagħhom fil-pjan tas salvazzjoni ta' Alla. Fis-Salm nirrepeti tlabna hekk: quddiem l-anġli niżuk ħajr infaħru lill-mulej. L-anġli huma dawk li biex nifhmuhom imdawrin u jresqu il-bnedmin għal-kobor ta' Alla. Għax l-anġli ifaħruh wara li rebħu Satana u x-xitan bil-qawwa ta' San Mikel. Hekk it-tradizzjoni, għaliex l-anġli huma dawk li kontinwament jadoraw lill-Alla u jservuh għaliex qegħdin hemmhekk biex jagħtu huma stess l-ewwel nett glorja lill-Alla. U mbagħad ikunu messaġġieri, strumenti biex il-bnedmin li jitolbu jgħinu fl-anġli u fl-azzjoni tagħhom ikunu jistgħu jagħtu glorja lill-Alla. Allura nistgħu ngħidu kif naqraw ukoll fl-Iskrittura li l-anġli huma dawk
il-kooperaturi tal-pjan tas-salvazzjoni għaliex qegħdin għas-servizz ta' Alla u għas-servizz ta' bejn il-bniedem, jiġifieri ta' Kristu. Għaliex huma messaġġieri? Għaliex huma dawk il-qawwa tal-ispirtu jew spirti li jenuna biex aħna nkunu ħbieb ta' Alla. Għax huma anke l-Iskrittura fejn issemmi l-anġli tissejħilhom dawk il-ħbieb li jaqdu u jadawru l-Alla. Veru li aħna forsi bħala bnadmin dik l-espressjoni artistika tal-anġli fejn tara wiċċ sabiħ bil-ġwina, dik hija l-ħsieb ta' dan l-artisti biex jesprimu kif huma messaġġieri ta' Alla. U għaliex huma wkoll għaddejja ta' Alla. Għax hawnhekk is-sabeħ tagħhom illi jwasslu l-messaġġ ta' Alla lill-bnedmin. U fl-istess ħin l-anġli jiggwidaw imexxu lill-bnedmin biex ifaħru lill-mulej. Allura waħda mit-talima li nixtieq ngħixu llum din il-festa fejn inkunu aħna wkoll imsejħa biex bħal anġli infaħru lill-mulej. U għalhekk kif smajna fl-ewwel qari dik id-dera tal-qawwa ta' Alla bin-nar u bil-qawwiet kollha, għax l-anġli juruna verament il-qawwa ta' Alla. U fejn il-qawwa ta' Alla? Insibuha fil-Vanġelu meta Ġesu lil-Naten qallu illi ismawiet jinfetħu u taraw l-anġli tilejn u niżlin fuq mis-sema għall-art jew mill-art għas-sema. Għaliex ismawiet huma miftuħin? Hija waħda mill-profezziji għall-istennija tal-Messija illi meta jinfetħu ismawiet tinżel il-glorja ta' Alla. U hekk ġara bl-inkarnazzjoni tal-iben ta' Alla. Għaliex hawnhekk kif qal jinfetħu niżel Alla fil-persuna ta' Ġesu Kristu bħala bniedem. U allura anki hawnhekk nistgħu ngħidu li Alla jibgħat lill-anġli biex irresquna lejh. U għaliex iridu jresquna lejh? Mhux biex infaħruh, mhux biex naqduh. Għaliex hekk huma l-anġli u hawnhekk sejjeb ukoll ngħidu li min hu bħal Alla huwa l-isem ta' Mikiel. Għaliex lil Alla biss naqdu, lilu biss infaħru għax hu biss il-kbir, huwa biss li jiddefendina mill-ħażen tax-xitan, mill-ħażen ta' madwarna, u kif San Mikiel li hu bħal Alla, min hu bħal Alla, dan ifisser ismu, ifisser li miegħu u bħalu nistgħu nirbħu il-ħażen. Il-qawwa li tfaħħar il-mulej hija mezz biex taħrab kull tip ta' ħażen. L-isem Gabriel ifisser il-qawwa u nistgħu ngħidu il-qawwa t'Alla hija f'dawk il-messaġġi kbar ta' mħabba kbira lil Alla. Għalhekk naraw il-Gabriel isellem il-Madonna, il-Marija u jħabbrilha li se tkun omm Alla illi fija fil-ġuf tagħha Alla sa jsir bniedem. U għalhekk nistgħu ngħidu din il-qawwa ta' Alla turi ix-xandira tar-rida tajba ta' Alla, tal-pjan ta' Alla. U l-anġli Alla jinqeda b'dawn l-arkanġli illi huma l-messaġġiera ta' aħbarijiet kbar u tajbin. Mentri Raffael li tfisser id-duwa ta' Alla huwa dak jew dawk li jakkompanjawna lejn il-mulej. Għaliex jieħdu
il-grazzja ta' Alla li huma rċevew biex jagħtujilna ħalli anki aħna nkunu verament imqawwijin, imsaħħin mill-qawwa ta' Alla. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-anġli iqimu il-dusija ta' Alla u l-anġli jikkumpanjawna biex anki aħna infaħru l-mulej nemnu fil-glorja tiegħu. U għalhekk kif San Mikel rebaħ il-ħażen u l-anġli jenuna biex nirku l-ħażen għandna nroddu ħajr lill-Alla. Għaliex beħ u miegħu nistgħu nirku, nirrepeti. Għalhekk mingħajr u jumejn oħra niċċelebraw ukoll il-festa tal-Anġli Kustodi. Allura l-Arkanġli huma dawk il-ħabbara ta' messaġġi kbar ta' Alla. U l-Anġli Kustodi huma dawk li jenuna fil-mixxa tagħna biex nikbru fil-qdusija ħalli bħajjitna minn hawnhekk stess bil-fidu bit-tama u bil-mħabba naduraw lill-Alla, infaħru l-kobor ta' Alla biex għada bidada inkunu bħalhom servituri ta' Alla bil-glorja tiegħu. U din hija festa ta' tama illi Alla barra li batinna lill-libnu biex ikun magħna tagħna wkoll l-anġli u l-arkanġli biex jiggwidawna lejn is-sema. U din hija t-triq tal-ħajja nisranija. Ħuti eżis, naqdu leħinna ma dak li l-anġli fis-sema li lejlu nar jaqdu u jbirku l-mulej u r-res quddiemu dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja sabiex mar Arkanġlu Qaddis tiegħek Gabriel tħabbar bla qiegħda lid-dinja il-fer tas-salvazzjoni nitolbu. Għal-mexxejja tad-dinja, speċjalment dawk responsabbli tal-gwerer, sabiex l-anġli mqassa inebħuhom ħsibijiet ta' sliem, ta' paċi u ta' rispett lejn id-dinjità ta' kull bniedem nitolbu. Għal kull min jinsab f'xi diffikultajiet, dubji jew tentazzjonijiet, sabiex l-Arkanġlu San Raffael jerġa' iqabbad it-triq it-tajba lejn il-mulej nitolbu. Għalina l-koll sabiex San Mikel Arkanġlu jiddefendina fit-taqbida tagħna kontra x-xitan u kontra kull tip ta' tentazzjoni li tiġi minnu nitolbu. Nitolbu għal-morda biex iħossu l-preżenza tal-anġli fis-sitwazzjoni tagħhom ħalli jħarsu lejn is-sema u b'tama jitqawwew fil-fidi nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, oggi la festa degli arcangeli Michel, Raffaele e Gabriel. Preghiamo perché ci lasciamo guidare dalla luce e dalla potenza che gli angeli hanno nei confronti nostri, perché possiamo camminare nella santità e nell'amore fraterno. Nitolbu, preghiamo. F'mana nitolbu. Il-rest ukoll it-tal personali tagħna. Żur mulej lil din il-ġimgħa miġbura f'darek u bijet minna it-tnassis tal-għadu. Ħajamru f'nofsna l-anġli qaddisa biex iħarsuha u jżommuha fl-istem bi Kristu Sidna.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitej tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dal-inbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex l-anġli iwasslu quddiem il-kobor tiegħek is-sakrifiċċju ta' tifħi li qegħdin nofrulek. Int jilqgħu bisliem u għamel li jkun ta' fejda għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej Missier Addis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dalodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr. U qatt ma nifqu nxandru t-tifħi li jingħatalek fl-anġli u l-arkanġli tiegħek, għax il-ġieħ li jintrat lil dawn il-ħlejja li bijhom inti titaxxa u ġieħ moti lilek għal-kobor u għas-seb tiegħek. U jekk huma jixirqilhom daqshekk ġieħ, hekk naraw kemm tassew int kbir u kemm għandna nażlu lilek fuq kollox u qabel kollox bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli kollha, waqt li aħna b'wiċċna fl-art nissibħu magħhom u bleħen wieħed intennu it-tifħir tiegħek. Addis, Addis, Addis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art u mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tasma. Imbirek bil-ġej fis-semin. Osanna fil-għoli tasma. Addis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Addes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex mir-raj ħibati ħal-ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mod tiegħek mulej, nxandru bil-ferq għaw minn tiegħek nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilgħana hawn quddiemek biex nagħduk. Miċ-ċokon tagħni tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewwieħed li jina nifdu sehem il-ġisew id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministru u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar f'ħutna
li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dar tas-sebt tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u jsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien nitolbu l-mulej kif jallimna, missierna li jinti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jdafrak. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Naddu bitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħanir fi ġrib iżda rizna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fi tjiba tijek il-paċi fi żminna biex inkunu ħirsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-biġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għetti l-apostli tijek, inħalilkom islem natikom islem tijek. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek. Għati jaslemu laqda li jintrik fija, intli teħx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tnaħħi d-nubet ta' dinja ħenna li. Ħaruf talla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li naħħi d-nubet ta' dinja. ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem u d-dem ta' Kristi ħarsuna għal-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Messier li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu, bl-umiltà kollha nitolbuk mulej biex dejjem tqawwina u ssaħħaħna dan il-ħobb tas-sema li tmajtna, ħalli bih nimtew bil-ħila u nimxu quddiem it-triq tas-salvazzjoni taħt il-ħarsien bla qiegħda tal-anġli tiegħek bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba lil Madonna biex bħala nkunu attenti għal messaġġi li Alla jibatilna permezz tal-anġli. Liema sens il-messaġġ tal-anġli? Dawk il-ħsibijiet tajba biex infaħru l-mulej u biex ikollna l-qawwa bħal San Mikel niġġieldu l-ħażin. Ejjew flimkien ninaqdu wkoll ma' dak kollha li jtolbuna hawnhekk fis-santwarju biex nitolbu lil Madonna ta' Pino għalihom. Faqda ta' mħabba ngħidu flimkien it-talba tal-Madonna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirke inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina metin bi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.